Imma ser jiġri fil-Parlament. Dr. De Bono ser isostni l-gvern tiegħu? Dr. De Bono wieġeb, xi ħadd jaf u ser ikun hemm voti jew meta, mhux ser nikkummenta, nistqar li ma nafx ser tkun preċiżament id-direzzjoni u jidhirli li dak għandkom tistaqsuh lill-Prim Ministru. Din hija l-istqarrija ta' Franco De Bono f'intervista mal-ġurnal elettroniku Gens Online qal li huwa dejjem kien leali lejn il-partit. Tajt kull ma stajt tal-partit. Matul is-snin stajt nikkontribwixxi aktar u ma ngħatajtx l-opportunità imma xorta bqajt għaddej, anzi żidt il-ħidma tiegħi, il-lealtà mhix laqiżmu għal Franco De Bono u qal li din il-lealtà hija importanti ħafna u wriha matul is-snin. Iżda tkellem ukoll dwar il-lealtà li qed juri ħaddieħor. Biex nilagħbu bħala tim irid jilgħab kulħadd. Għalhekk ma jaċċettax l-akkuża li saret fil-konfront tiegħu illi qed iżomm lill-partit ostaġġ jew lill-pajjiż ostaġġ. Dwar il-metodi li uża biex iwassal leħnu fil-partit huwa qal li dan dejjem kien proporzjonat u effettiv. Fakkar li r-riformi li hemm bżonn isiru ma jistgħux jistennew u għalhekk lil dawk li qalulu li m'għandux paċenzja huwa weġibhom hekk. Lil min jgħidli li m'għandix paċenzja ngħidlu li wrejt ħafna paċenzja tul is-snin u samaj huma r-riformi li ma jistgħux jistennew u mhux jien għal Franco De Bono. U qal li wara l-esperjenza li kellu mill-qrib mal-partit dan seta' jinnota li hemm bżonn qatt ta' riformi. Stqar li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ jieħu stok tas-sitwazzjoni attwali wara d-disfatta li kellu fl-elezzjoni għall-Parlament Ewropew u aktar riċenti wara r-riżultat tar-referendum dwar id-divorzju. Dan il-partit ma jidhirlix li jagħmlu suffiċjentament u għalhekk jinsab fl-istat illi hu fih illum tenna Franco De Bono.